Is-servizz b'xejn tal-Continuous Glucose Monitoring CGST tal-persuni sa 23 sena li għandhom id-diabete tat-tip 1. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fi żjara fid-Dipartiment tad-Diabete fl-Isptar Mater Dei. Dan is-servizz bl-ħlas nieda bħala proġett pilota għal persuni ta' taħt is-16 sena madwar sena u nofs ilu. Id-Deputat Prim Ministru spjega li l-ewwel riżultati juru li din is-sistema hija suċċess, kif qed tnaqqas l-inkonvenjent tal-pazjenti filwaqt li tagħti s-serħan il-moħħ. Dan speċjalment minħabba li r-riżultati tad-demm qed juru li r-rata ta' komplikazzjonijiet fit-tfal li ħaddu sehem fil-proġett pilota se tkun qed tonqos b'madwar 80%. Dan is-servizz kompla jiġi estis matul is-sena li għaddiet għal persuni sa 21 sena u d-Deputat Prim Ministru sqar li minkejja li ġie estis is-servizz, il-Gvern għadu mhux lest hawnhekk. Matul ix-xhur li ġejjin se nkomplu nżidu bil-mod biex bekk fi żmien li ġej il-pazjenti kollha tat-tip wieħed ikunu qegħdin jieħdu dawn il-continuous glucose monitors minn ħlas ħalli nżommu r-rata ta' komplikazzjonijiet baxxa fil-pazjenti tagħna. Id-Deputat Prim Ministru spjega li d-diabete tista' tolqot nies ta' kull età u għalhekk iżjed kemm tolqot meta persuna tkun żgħira, iktar huwa importanti li l-livell ta' zokkor fid-demm jinżamm taħt kontroll għax inkella jistgħu jiżviluppaw komplikazzjonijiet serji matul is-snin.